Il-President ta' Malta George Vella inaugura l-Presepju Malti fi Vienna li se jkun esebit fil-kampus tal-Università tal-Kapitali Awstrijaka. Dan il-Presepju huwa xogħol l-artist Malti Jennings Falzon u bil-pasturi tal-artist Awċi Manuel Grech. Prezenti għal din inaugurazzjoni kien hemm il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici u s-Sindku ta' Vienna Michael Ludwig. Il-Ministru Bonnici saħaq kif din l-inaugurazzjoni hija parti minn strateġija qusa fil-promozzjoni tal-kultura Maltija li lil minn xtutna. Wara li tellajna dan il-Presepju fil-Vatikan, f'Bethlehem, u anke tellajna il-Belt Valletta, ed id-darba tellajna dan il-Presepju fi Vienna, proprju fil-Christmas Market, illi huwa wieħed mill-iktar Christmas markets importanti li hawn fl-Ewropa. Fi Vienna, il-President ta' Malta iltaqa' mal-President tal-Awstrija Alexander van der Bellen li esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal mod ta' kif pajjiżna qed jaħdem mal-Awstrija f'avvenimenti relatati man-negozju u fil-qasam akkademiku u xjentifiku. Van der Bellen feraħ lil Malta għas-suċċess ekonomiku li qed tikseb u għar-rata ta' qatt li dejjem qed tkompli tonqos. Il-President ta' Malta saħaq li l-prioritajiet ta' pajjiżna u tal-Awstrija huma simili ħafna fosthom l-istabilità fil-Balkani tal-Punent, il-futur u tkabbir tal-Unjoni Ewropea u Brexit. Huma tkellmu wkoll dwar l-iżviluppi fil-Libja u esprimew it-tama li terġu' tinkiseb l-istabilità permezz ta' dialogu politiku inklussiv. Fil-laqgħa saret referenza wkoll għal problemi globali bħat tibdil fil-klima u l-immigrazzjoni u ż-żewġ kapijiet ta' stat qablu li fuq dawn il-kwistjonijiet hemm bżonn ta' iżjed attenzjoni Ewropea u internazzjonali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.